Kif bdew jiġu rilaxxati restrizzjonijiet brabta mal-pandemija fl-ewwel tliet xhur ta' din is-sena, id-dħul rikorrenti tal-Gvern kellu żieda sostanzjali ta' 23.4% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Statistika maħruġa llum mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO turi kif l-ikbar żieda kienet mill-ħlasijiet għas-Sigurtà Soċjali b'total ta' iżjed minn 67 miljun euro. It-tieni l-ikbar żieda kienet fit-taxxa ta' dħul biżjed minn 66 miljun euro. Mil-banda l-oħra sal-aħħar ta' Marzu ta' din is-sena, l-ispiża tal-Gvern kienet ta' 1520 miljun euro. Din hija żieda ta' 4.1% fuq is-sena li għaddiet. Tul il-perjodu ta' referenza l-ispiża rikorrenti żdiedet b'65 miljun euro meta kkumparat mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. L-ikbar kontributur għal din iż-żieda kienu l-programmi u l-inizjattivi li ttieħdu. L-istqarrija tispjega kif din iż-żieda kienet minħabba aktar assistenza mogħtija mill-Gvern permezz ta' numru ta' skemi u inizjattivi. Fost l-oħrajn iżjed minn 48 miljun euro intużaw bħala stimulu ekonomiku u kważi 26 miljun euro intefqu f'miżuri ta' għajnuna fit-taxxa. Fost l-għajnuniet l-oħra li nataw kien hemm l-assistenza sabiex anzjani jgħixu b'mod indipendenti u skemi ta' assistenza fi żmien il-pandemija. B'kollox l-ispiża kapitali tal-Gvern sal-aħħar ta' Marzu ta' din is-sena kienet ta' 124 miljun euro, żieda ta' ftit iżjed minn 2 miljun euro fuq is-sena ta' qabel. Din iż-żieda hija frott spiża ikbar għall-inċentivi għall-investiment, il-proġett tal-Park Internazzjonali ta' Taqali u l-pixxina fil-kumpless sportiv tal-Kottonera fost l-oħrajn.